lura l-programm għandi l-ħabib tagħna Mattejos Grasso kif smajtuh qed jgħidilna x'inhu tajjeb u mhux tajjeb, però ma nallarmawx ruħna, importanti ħafna li tifhem ma nallarmawx ruħna. Mattejos, għandi jien dejjem naħel mal-imbirek selli dimma xirritni kol biex pala dieta lew. Mela, assolutament le, ġifieri għaw dieti ta' li huma vegetarian diets, per eżempju, jgħidulhom illi ma jieħdux prodotti li huma ġejjin mill-annimali. U sabu ġifieri anke riżultati mill-aqwa. Għas-saħħa dak li jkun, anke l-apparenza ħatejna. Ġifieri jekk inti tagħżel dik il-ħajja, well and good. Però naraw l-estremitajiet ukoll. Ġifieri hemm min jagħmel vegetarian diet, per eżempju, u jkun underweight jew anorexic. Hemm min jagħmel dieti, in inverted commas, illi jinkludu anka laħam u affarijiet u xorta u forsi xi ftit anorexic u underweight, ġifieri mhix kwistjoni ta' x'niekol, il-problema il-kwantità. U daqskemm hija l-kwantità importanti biex ma nżidux pis, hija importanti wkoll biex ma niġux underweight. Għaliex għax underweight kważi di tista' tkun daqsxejn xokkanti għan-nies. Hija aktar perikoluża f'ċertu okkażjonijiet milli tkun ftit overweight. Ajjeb, ġifieri mhux qed inqabbel underweight ma' obese għax it-tnejn huma perikolużi immens. Però ikolli nażel bej underweight u ftit overweight, dak minnu daqsxejn overweight huwa ħafna iktar b'saħħtu milli minnu underweight. Dik hija xi ħaġa l-importanti wasluha. X'qed nipprova ngħid? Li qed nipprova ngħid huwa illi inti tikol il-preferenzi tiegħek tajjeb jiena min jien biex niġi hawn ngħidlek leħi kul hekk. Jiena min ħadd, ġifieri aħna hawnhekk biex nitkellmu biex nispjegaw daqsxejn. Aqbad stili li huma tajbin. Hemm kontroversi kemm trid. Hemm jgħidlek li suppost hu ħaxix biss għax sabu hekk u hekk. Hemm min jgħidlek illi isma' suppost hu laħam biss għax ibniedem mamul jikkaċċja. Fil-verità, sabu illi fi kwantitajiet kontrollati xejn mhu se joqtlok. U xejn ma jagħmellek mirakli, ġifieri. Jiena nfakkar il-numru tat-telefon tagħna 2805755 tridu tingħadu tistaqsu xi ħaġa Mattejos. Mattejos, ġifieri dawk li jkunu qed jagħmlu d-dieta u jkollhom minna fil-lista tal-ikel, ejja niftehmu hekk tajjeb. Daw ħajmutu bil-ġuħ. Jiena ma naħsibx. Tajjeb, ġifieri daw ħajqdu neqsin. Jien naf ma jistgħux jieklu ħafna web ma tafx inti, pereżempju jiena. Jiena nħobb ħafna l-ġubun. Tajjeb. Xorta qed indaħħal naqra ġubun. Ġifieri mhux ħammut ġifieri dawk illi ħajamlu d-dieta, dawk illi jixtiequ jibdew sewwa. Jiena nemmen ħafna li persuna professjonali tista' tgħinek ħafna. Dik nemmen ħafna fiha u nista' ngħid li qed ngħixha. Però ħadħalluhom bil-ġuħda u n-nies jiġifieri jien naf ma jkollhomx ikel biżżejjed għall-ġurnata kif. Jiena naħseb ikun hemm biżżejjed, imma ma nafx nagħlef idejk. Naħseb il-problema Margaret tibda minn pass qabel. Illi jekk aħna ħanaraw bħala xi ħaġa ta' ara nagħmel dal-perjodu hi sakemm pereżempju jkollu t-tix tat-tifla, jew sakemm jgħaddi dak il-praċett, jew jagħmel hekk, jew nagħmel hekk, u mbagħad nerġa' mmura l-ħajja l-antika. Għax jekk naraw b'dak il-lenti, dik hija diġà ikkarigata s-sistema biex tfalli. Mela aħna ma rridux nagħmlu affarijiet estremi biex jaqduna għal dawk is-siġġimat imbagħad nafu biżżejjed. Kemm ħandhom dejjem l-istess ħaġa jien niekol. Kemm ħandhom inħossni bil-ġuħ. Jiena ħataqbiżli u jiena forsi ħaniffanga u ħanisvolga darba l-dejjem. Irridu naraw bħala xi ħaġa illi inti biddilta b'tali mod li ħadd tkun iżomma għat-tul ta' żmien li qed tara quddiemek. Tieħu pjaċir tagħmilha jse. Tieħu pjaċir tagħmilha, jiena ngħid saying. Jiena anke meta nitkellem man-nies, ngħidilhom qatt tibdew xi ħaġa li m'intomx komdi biha. Full stop, laqqas tibdiex. Sib sistema li taħdem miegħek. Full stop, għaliex? Bajt. All right. U taqqa mhux qed ngħidu tieħu xi biċċa ħelwa dak it-tip ta' ċoċata. Taqqa qed ngħidu li tajt jiena ħi rebellajt daqshekk xbajt minn issa l-qudiem dak kollu li kont qed nagħmel mhux ħanagħmel xejn minnu jew nagħmel vera ftit minnu. Jiena mnuni ħbieb il-Mattejos nammira għaliex jinġieli l-ewwel waħda minn dawk illi ngħidu Mattejos waqgħid mhux tqum u tibqa' mixja. L-inkoraġġament kieku taf kemm itik boost. Anzi ma milxarija. Għax hu parti mill-ħajja. Għax ikun hawn ħafna ħanejlek. Jien nitkellem ħafna nies saf in-nies kemm ifaxxu sewwa, imma pereżempju jgħidulek mhux hekk ma nalbatlux kieku ħajqgħod jagħmel mhuwiex dik il-persuna. Għandna telefonata naħduha flimkien. Hello? Hello, hi.
tal-thyroid. Sewa, hi għajdilna. Għandi t-tlega d-axejru, jinna għedha taħna familja kolla għawlin. Okay. Waħda familja kolla dejjajek. Dejli, ma jemnu nisli minn mixajtni, koset għaffariet, ma ta' noħuġ barra, pastetti, patata, tal-għaffariet ċejma niħu. Niħu għetti, per eżempju, għet niħu, mill-kappatit, niħu dik rep, bil-kotta u b'rasejt per-sin, jew t-twiraxi. Jgħet bissa nimla bil-rep. Għaddi ċattu għaffariet, naqqat ħafna għaffariet, u ma jemnu mix, li għaddi kozu għaffariet, bħem il-għuġa ġa waħd veruku, imma ċattu għaffariet ma għodu xibda, jgħiduni nimxie t-toqqalil. Għajin kif nista mun nimxie maqtuħi. Senna xie. Kif nista jgħid fil-pulli mu, imma minn nimxie maqtuħi xie fil-pulli taqbal nifri għaddi. Ok. Sinjura, Għaddi ħanajdlek xħanamlu jena u int, tajjeb? għaddi. Issa, minn mija jħa taqta, imma taqtax u ħalli n-numru tijak ma d-direttur taqna. Mara leħi. Tajjeb, un-bat inkelmu kwara. Għara, jimmu għajda. Ma importax. All right? Għara, kam li għaxir sejdi s-saħja, għad d-zolla jnuna f-festa. Ħalli fi. Bisfrata jgħida. Ħalli fidejna. Issa, u mbagħad wara il-programm nikkuntattjawk, sinjura. Għara, Ma titħalli n-numru ma d-direttur, ta? Għara, ki. All right. Grazzi ħafna. Ciao, bye. Mela, Mattejos, taqbel ġifiri ma min jitlob jinna f'morna niklu, sa waġa restoran. Taqbel li najdulu biex jibdillu partijiet mill-li dak li aħna se nordnaw taqbel maħħa. Mela, għalix le? Jew mandi nordna mill-ewwel. Ma nafx. Dependi, da jena jdu per eżempju jena ordnajt plat laħam. U normalment jgħidu l-ek jisma nġiblek chips, nġiblek patata max. Again, inti diġa għandek l-azdiet mela nafu ħafna drabi bizzejiet li chips hija iktar proċessata jizdu l-iktar affarijiet mill-patata. Mela għoddaċ iktar attent, number one. Nafu kol li għal-mot tal-kelma jekk ħajsaqsini jisma nġiblek għal-mot tal-kelma patata jew ħaxix. Il-ħaxix fiħen qas kaloriji u kol. Imma yet again, skont. Ġifiri da il-kelma skont hija xi ħaġa fundamentali f'dil ħaġa. Skont jiena x'kil dakinhar. Skont jiena x'ħanikol dakinhar. Ġifiri jekk jiena l-mod tal-kelma ma ħadx patata. Allura dik il-ġurnata spiċċajt ma ħadx karboidrati. Alright, kull ma ħadd dik in-naqra laħam u xejn iktar inverted commas. Jiena għamilx sew għax ma kienx biżżejjed dakinhar. Kien kemm tajba. Ġifiri mhix kwistjoni ta' dak li kell ħira ma jfettillekx. Emmi kell illi qatt mu sejjejnek. Qatt. Imma ma jfissirx li għax il-carbohydrates, l-ġin, il-hops, iħaxnu inverted commas iktar minn ikel ieħor. Ifisser li m'għandhomx postom. Għax jista' ikollhom postom. Ħanej xi ħaġa tad-daħħ. Xi ħaġa li ftit jemnuni biha. Illi iktar minn ti attiv, mela iktar minn ti pereżempju xi footballer, tajjeb, iktar ma inti xi atleta, iktar għandek bżonn tiekol minn dawn l-affarijiet li qed ngħidu mela rossa, ġin, patata, frott. Għam jgħaddi bis-serja da. Inqasni u frotta. Ta' kif għandu ġismu hekk, jew ġisima hekk. Għamil training inxena. U biex tissostenja, maħx kif dawret li di, biex Nara kif kanejda. Biex tkun kapaċi jissostni, emmi. Dak l-exercise tijak, iva, daw l-atleti jkollhom bżonn li jiklu biżżejjed karboidrati. Jiġifieri, mhux se ngħid le mela ħanaqbad nikolla ġin u l-frott kemm ifett illi ħalli nsir isni atleta, mhux il-kwistjoni. Kwistjoni hija illi mhux li kelli problema. Il-problema tkun illi inti għal-livell ta' kemm qed tiċċaqlaq jew mhux tiċċaqlaq. Ekku qed ikol iktar jew inqas jew rafli. Jiena naħseb Matteo su nieħdu telefonat, jiena naħseb bħalma kien ħossu ġieħ ma nafx fejn imur għand it-tabib. Kikolli bżonn kif għattilna fil-bidu inti avukat imur għand avukat. Naħseb jibda l-affarijiet għandna bżonn min jigwidana tajjeb xi professjonali bħalek tajjeb. Għandna telefonata noħduha flimkien. Hello? Hello, good afternoon. Wara nofsinhar it-tajjeb. Proset tal-programm, qed nismakom, naħseb jiena xi daqsxejn differenti, għax il-problema l għandi qed underweight u ma nista' nitlab xejn. Ilu ftit ħarġ li l-gluten free li tajt il-ħobs u kollox u nżilt total loss. Qed nipprova nagħmel l-almu tiegħi nikol, però qed narani flok ninżid. Tolbok tajjat ftit, sinjura. Problema l għandi. Okay. Għax qed underweight ħafna, ġifieri.
Imma qiegħed jigwidak xi ħadd sinjura. Le, ġifieri kellimt it-tabib u qal li normali li meta tiġi hekk għax taqleb id-dieta jiena fimni kont noqgħod attenta x'nikol biex ma neħxinx ngħid il-verità u kont kważi nikol ħobż biss. Ħobż biss u affarijiet daw l-affarijiet galletti u hekk issa daw kelli naqta kollox u qed nieħu affarijiet ta' kważi l-ħobż ma nieħu xejn. Għalkemm qed niekol u hekk ma naħseb ma tantx tiggejnieh malaj u l-wejt u mbagħad naħseb daqsxejn diffiċli jiena u mbagħad għax qed ngħidlek qiegħda 44 kilos kull ma qiegħda, ġifieri għandi 54 years, kont 48 ġifieri qatt ma kont iktar, però nżilt xi 4 kilos daqqa u sparixxejt. Issa tant qed niddejjaq jiena stess, ġifieri tant kemm inqas għax hekk qed ngħid min hu mod u guldan minnu mod ieħor. Okay. Dik dan xtaqt nixxerja magħkom għax min irid jonqos u min irid tella. Isma' jiena ma nafx hekk tixtieq tħalli n-numru tat-telefon ma' direttur tagħna nħallik fil-libertà. Però grazzi li qsamt l-esperjenza tajjeb ifhimni kemm għad li kont 48? Xi 47, 40 qatt ma kont ħafna x'dejjem kont noqgħod attenta u nieħu affarijiet tad-dieta però llum il-ġurnata kważi jiddispjaċini li ma kontx niekol għax ara xi ġrali issa. Ma ġralek xejn, isma' dox tinkwieta żejjed. Jiena naħseb li l-importanti fil-ħajja jiġri x'jiġri tajjeb, irridu naċċettaw is-sitwazzjoni. Ija, ħatta bi kbira jisni għax inqas ħafna. Indunajt, sinjora, però importanti li naċċettaw is-sitwazzjoni u rridu naħdmu għaliha, naħdmu magħha. Irridu ngħixu biha, irridu naċċettaw is-sitwazzjoni importanti. Niekol healthy issa tax nieħu l-laħam u hekk qabel ma kontx niekol kont traskurata fimni kont ngħidu hija l-ħobż jiġini tajjeb. Illum imma ħanejdlek ilu għal xi xarej issa li ġejtek, ġifieri bil-mod naħseb mhux se tiġib il-weight malaj mbagħad. Jiena ma nifhimx daqshekk, sinjura, forsi ma tgħidx tgħidlek xi ħaġa, però xarej huma xejn ta'. Ġifieri għad ftit ċans ukoll. Ġifieri importanti sinjura naħseb jien fl-opinjoni tiegħi l-ewwel ħaġa li għandek tagħmel qed tgħid ħatta bi kbira, aċċetta. Taf kemm hawn bħalek? Ħafna. Daqqa ta' ġifieri tiskanta taqbdek għax kont inħossni hekk dejjem żaqqitu ġani u hekk ma kontx ninduna. Il-ġurnata ma ħanejdlek ilu imma jisek tħossok vojt ostra meta taqta il-ħobż tagħna tal-Malti dak affarijiet. Imma taf li qed tagħmel għal-ġid, sinjura. Puntu m'hemmx tagħmel. U le, ifhimni għax ma niklux ħobż ma jiġri xejn ta'. Le. Ġifieri. Ifhimni hawn xtieħu ma li qed tiddejjaqni għax isek tonqos ħafna mbagħad. Imma ejja, ħajkelmek ftit Mattejos u jekk titħalli n-numru, sinjura. All right, jiena ġast xerjajta. Grazzi mill-qalb li xerjajta. Grazzi ħafna. Thank you. Segwina, bye. Mattejos. Kif qed tgħidu tajjeb ħafna intom ġifieri qasem xejn nżid illi kulħadd għandu l-issues tiegħu personali. U grazzi talla kif ngħidu dejjem. Illum hawn ġifieri professjonisti hawn nutrizzjonisti u maġistrati mal-gvern. Hemm ċertu anke kundizzjonijiet mediċi illi l-aħjar li għak dietitian illi reġistrat mal-gvern daw ikunu jaħdmu iktar ma' ċertu kundizzjonijiet mediċi. Tajjeb li l-għajnuna qiegħda hawn. L-importanti l-għajnuna nfittxuha. U tibda kif qed ngħidu minn sempliċi telefonata, x'issa dak li jkun jgħidlek isma' inti m'intix tajdejja jew fil-każ tiegħek. Aħjar titkellem ma' dak jew mal ieħor. X'issa jew jgħidlek ma sax ngħinek. Forsi inserta xi ħadd xejn iktar aggressiv. Imma naqas tgħidara, diġà solvejt biċċa dak żgur li levra. Għandna telefonata noħduha flimkien. Hello, għarsunar tajjeb. L-ofsinar tajjeb ilkom ukoll. Ħana jiena li kelli ċempil ħankun onesta. Biex ngħid proset lilek tal-programm. Grazzi. U il-Mattejos. Kemm nieħu pjaċir nisimgħu u naraħ b'dik id-bistima fuq wiċċu. Kemm hu gustosu? ħafna. U n-nifsu iżommok tara u tinteressa ruħek dak li jkun qed jgħid. Proset tgħidlu keep it up. Qed jisimak, grazzi ħafna sinjura, qed jisimak Mattejos. Thank you. Grazzi, komplimenta ġurnata tajba. Għandna komplimenti żbieħ hija verità. Ħammart li wiċċju. Hija tidher kemm taħmar bil-mod. Nassiguralek li kif kont bqajt. Mattejos, konna qed nitkellmu fuq restaurants u affarijiet. Ġieli tmur pereżempju u jsib ħafna minn itik appetizers tajjeb. Ġifieri inti qed tissuġġerixxi li jekk nieħdu l-appetizers u starters u nifqu hemm jien naf. Le, ara, mela, kemm tajba, again, ta' skont, ġifieri jekk inti ħriġ tikol fil-għaxija u taf li dakinhar kilt biżejjed u ma tix terġa' toqgħod tikol ħafna ikel.
automatikament ħadd mura ħaġa żgħira. Però l-appetizers jistgħu jkunu tajnuna kbira lina f'liema sens. Ejja nkunu sinċiri Mattejos, ikunu tajbin u ma tistax jisek ma. Ħanajdlek straight, waħda mill-ikbar żbalji kbar li naraw Malta hija li meta pereżempju jgħin idmor xi restorant inti jġiblek il-ħobs inqabel u l-butir. Illi inti wasalt bil-ġuħ, tajta xina ħanikol l-lum u war nofsinar mela fil-ħodu noqgħod ħafifa. U tibda warem xi fuq dak il-ħobs, ibda idlek bil-butir. Ġewwa, idlek ġewwa. Meta kieku jaħasra inti minn flok ordnajt appetizer u l-appetizer ordnajtu mela dan mhux se jġiblek kemm trid ħobs, aw Malta ġibna oħra ħobs. Appetizer ordnajtu għandek li għandek u tajt jiena ħadd l-appetizer jista' diġà jifrankarek ħafna mill-kaloriji li inti stajt ħadd f'dak il-ħobs bil-butir u affarijiet oħra. Tendenza oħra pereżempju jaqbdu jagħmlu żejt fuq il-plattina, tbil, erġamel. Mhux qed ngħidu li ħadd tagħmel ħateħxin ċumbum ta'. Imma b'daq xejn ħasra ħsieb. Naħseb hekk tagħmilha ta' kuljum le speċi ta'. Imma anke kieku ħadd appetizer illi jimliek u ħadd pjaċir bih. Din ikun aħjar milli inti waqgħet għal dawk l-affarijiet. Ħalli mbagħad taf li jisbaħ ħanordna main course. Kil ħaġa żgħira, forsi tal-fader żgħir ħaġa deżerta żgħira wkoll. Mhux kollox free for all imma nimxi ġast bl-update għax l-update. Imma jista' ġej is-sajf tajjeb, ġej is-sajf, kulħadd ġabdejna naħseb. Jien naf flaxija ħriġt mal-familja anke timxi nara. Il-ġelat, allura ħanejdulu le fis-sajf aħna. Ma nistgħux niġu ġelat kuljum pereżempju. Il-kelma kuljum diġà tbeżżak naqra li toqgħod kif għamel xi nagħtlu kuljum. Għax kuljum fimni meta l-ikel ikun fih ammonti kbar ta' zokkor, mhu jagħmel l-ebda ġid. Iż-zokkor huwa assoċjat direttament mal-waste. Direttament. Jiġifieri sabu li ċans kbir li inti tkun bloated, illi inti tkun minn fuqha minn zaqqek li anke tela ċertu xi ħadd zaqqek, ikollu relazzjoni pjuttost diretta ma' zokkor. Jiġifieri dik xi ħaġa number one. Number two, hemm ukoll ikel kiesaħ, illi huwa aħjar minn ikel ieħor. Ġifieri pereżempju l-famuż sorbet fih inqas kaloriji, inqas ħsara. Skemm ikun ħelu dak. Ħelu ma inqas periklu mill-ġela tradizzjonali. Again, issa mbagħad hemm skont tipi ta' ħalib, hemm min jagħmellek il-ġelat bl-skimmed milk u bil-full fat milk. Da kollox jaffettwa xi ftit. Jiġri l-aħjar jaħassra nsibu aħna sistema taħdem magħna u ma nfittxux naħseb il-qofol huwa dan ta' magri tara kemm induru fuq ikel u nagħmlu. U training, mhux iktar nafsu fuq training. Huwa il-qofol għalfej qed nagħmel li qed nagħmel. Jekk jiena il-kuntentizza ta' ħajti u dak il-ġelat, għandi problema naħseb. Il-kuntentizza ta' ħajti għandha fil-verament tkun illi jiena ħossni vera komda bija nnifsi. Illi ħoss ġismi li qed jiffunzjona, li għandi bżonn niġri ġirja ġrejta biex nilħaq tal-linja. Jekk għandi bżonn inġorri x-xirja ġarrejta. Jekk ġew it-tfal u tfal ta' tfal u rid nerfagħhom erfajthom. Mhux illi jiena nafi li b'dak li qed niekol u b'kemm minix qed niċċaqlaq, qed nitfali nifsi l-baħar. Qed nitfali nifsi ma sax nilbes l-rit, inħossni iktar għajjena, inħossni iktar batuta, ma jkollix enerġija, ma jkollix determinazzjoni, hemmhekk. Mhux dik hija l-vera pjaċir tal-ħajja jiena ma nafx. Tajjeb fl-opinjoni tiegħi ngħid kif inħossni jiena huwa kollox. Meta nqum marit, napprezza ħafna x'għandi. Ngħid taħseb parku kelli ngħixek ta' kuljum. Eżatt. Jiena nammira ħafna Mattias pereżempju iltqajt ma' grupp nisa jiena tajjeb illi mhumiex żgħar huma nisa tad-dar bħali tajjeb u bħal ħafna ġifieri illi avvanzati fl-età u ħadd gost immens narhom waqt eżerċizzju u qed ngħidlek ħadd gost narhom jagħmlu minn kollox il għaliex toħu pjaċir tara illi anke l-kelma tiegħek u ta' ħafna bħalek qiegħda tasal għand il-poplu tajjeb qed jaraw jippruvaw jagħmlu biex ħajjithom jgħixuha b'mod aħjar. Jiġifieri jiena qed ngħid hekk, jiġifieri l-eżerċizzju kemm importanti, nemmen ħafna l-eżerċizzju għandu jsir fil-grupp il għaliex waħdek tibda taqta' bil-mod ma tagħmel xejn, tajjeb, kważi qas tmur timxi, tajjeb. Iġviri l-eżerċizzju, tajjeb, biex inti għallum ma semmejni xejn, importanti nsemmu ftit. Importanti f'ħajjitna, tajjeb, iġviri m'hemmx xeta, m'hemmx ħin. Jekk nista' ntelfek naqra. Tellef. Iktar ma aħna kbirna fl-età, iktar ħanaraw bidla kbira, f'liema sens. Mela persuna li għadha żgħira, dik forsi dik il-mami illi għadu kemm kellha l-ewwel baby. Ġisimha iva beda jinbidel ftit wara l-baby, tajjeb. Persuna li għata daqas biskella tfal, inqas bidla kbira għax il-hormones għadhom pjuttost stabli. Kif kienu? Il-persuna l-oħra, persuna number 3, tajjeb, illi kibret forsi għaddit mill-menopawza,
Għaddit minn ċertu bidliet f'ħajjita. Minnhom ikklieta Margaret li ma taħseb inti. Ejja. L-iktar waħda illi meta tibda tagħmel it-training tara l-aqwa bidliet. L-aħħar waħda x'għadek għatta fil-bidu. Xift il-karti Ġifieri dik il-kelma, iva, iktar maħna nkunu kbar, iktar ma dejna minn bidliet. Kif jista' jkun? Kif jista' jkun? Kif jista' jkun? Ara kemm sempliċi ċertu punt. Illi iktar ma ġismek qiegħed jgħaddiż minn fuqu, iktar qed jiddetorjera sa ċertu punt. ċertu fort qed imorru lura. It-training sabu illi qisu dak ċertu pulizija li ħajlek iqaf, tibqax nieżla, tibqax sejra lura, tajjeb iqaf hemm. It-training li għamillek ma jħallikx tkompli sejra lura, anzi jgħidlek tibda miexi tikka l-qoddim. Allura mhux taf xejn jkun hemm min pereżempju semmejt tal-grupp ta' nisa inti. Illi jisaqsuhom u ejja inti għandek 55. Laqas kont intik 40, kemm għadek tajba enerġetika, flessibbli. Tajjeb, għaliex? Għax mhux inti ġast kemm għandek qed għalijot. Kif ġismek qed jiffunzjona, inti l-enerġija li qed tarmi, kif qiegħda, tajjeb, eċetera, eċetera, eċetera. U iva, iktar ma nikbru, bl-exercise iktar naraw bidla drastika. Illu kien għandu żgħir ħafna, diffiċli ta' titrenja xew le, iżek mid-dera biss. Għax il-bqija d-żaza għandhom enerġetiċi fuq ruħhom. Iktar ma jgħaddi żmien, iktar għandna bżonn nagħmlu dak it-training. U kif qed tajt inti ta' ejja nfittxu gruppi illi bħalna qegħdin fl-istess ilma tagħna. Ma nipretendix illi jiena ħammur ġo xi ġim pereżempju partikolari illi da magħruf għal bodybuilders jew li magħruf għal mod tal-kelma mal-irġiel biss u ħanipretendi li ħadd ma jħares lejja għax ħajaraw indifferenti. Pereżempju ħajraw klienti mara għal mod tal-kelma ħarsu lej. Ma jekk issib ambjent li huwa aktar komdu għalik. Wajnot, anzi huwa. Mattios, l-aħħar 3 minuti forsi mhux qed tilħaq tirrispondi għatan. Dawk illi jibdew dat-tip ta' dieta jmorru għand nies professjonali jew hekk. Jekk ma jagħmlux eżerċizzju, vera jistgħu jitpaħbħu l-kelma? Tpaħbih? Itpaħbih, ejja ngħidlek itpaħbih. Eżatt, naħseb taf iktar minn nies Margaret illi jgħidulek aħjar ma mill xejn id-dieta hi. Għax vera qed nilbes sizes iżgħar imma wiċċ iddendel, idejja kollox impaħħa. Ġifieri biex da bid-dieta jiddendel jew? Mela, jiddendel għal raġuni. Illi jew tkun daqsxejn dieta estrema. Tkun dieta pereżempju nieqsa minn proteini. Li għamilta waħdek speċi. Ġifieri jista' jkun tkun għamilta waħdek u nexxiet ta'. Ġifieri anke dieti importanti wassala. Sewwa. Ħafna nies jafu jgħidu għax għandhom jagħmlu, imma ħadd ma jagħmilha full stop. Ġifieri nafu li għandna bżonn imorru nimxu, imma għandna bżonn dak ix-xaħat. Dik il-persuna, dak it-tim ta' nies illi qed jgħidilna x'ħan nagħmlu, kif ħan nagħmluhom. X'se nagħmlu meta waqajna, illi jiċċekkja kemm għamilna progress, illi qiegħed jagħmel li fejn għandna bżonnu batna email, batna SMS, ċempilnilu, x'ikun hemm bżonn. Daw affarijiet normali. Għax bħal kollox, kif tkellimna anke dakinhar, jekk inti għandek bżonn parir legali, il-parir legali mhux ħadd tqalleb fil-karti biex tara x'l-aħjar tagħmel, inti ħadd tieħu parir tal-avukat tiegħek. L-istess kunċett hawnhekk. Iva, jekk aħna ħanimxu għal rasna, iċ-ċans kbir huwa speċjalment jekk dik id-dieta ma jkunx fiha biżżejjed proteini illi ċertu masel il-muskulatura tiegħek trid tintilef. Mela inti bid-dieta tkun qed taħraq kemm il-masel, kemm ix-xaħam u kemm l-ilma. B'konsegwenza illi inti ġilda tiegħek tiġi qisha borża, illi qisha m'għandix iġġemma, m'għandix iżżomm, u allura ħajder kollox ishom dendel. Mela fġieħ il-bambin namlu għażliet għax il-ħajja kollha hija għażliet Margaret. Nażel hekk jew nażel hekk. F'kollox hekk. Namlu l-aħjar għażliet biex nevitaw il-frustrazzjoni kemm jista' jkun. Il-ħela ta' flus. Għax illi inti tgħid ħanipprova di issa ħanipprova di mhux kollha frustrazzjoni, mhux kollha ħela ta' flus. U ħela ta' enerġija illi inti nħlejt tipprova sistemi li forsi anke aktar kisruk. Flok ma battu għed tisma' ħanieħu gwida professjonali ħalli nara jiena x'l-aħjar nagħmel għalija personali. Dik importanti dejjem. Mattios, jiena se ngħidlek grazzi. Grazzi lilkom. Però ngħidlek grazzi wkoll pubblikament għal dak kollu li tagħmel ma' dawk in-nies li tieħu ħsieb. Iva, sempliċement messaġġ kif qed jgħid Mattios anke email tgħinek tajjeb. Grazzi immens u jibqa' hekk. Illa għaliex għadek żgħir, għad għandek ħafna x'toffri, tajjeb. Wat għandek ħafna xtajn, għaw ħafna kif smajna l-lum, telefonati u kol bweġat. U sfortunatament, ħataqbel miħaj naħseb inti, aħna malaj nittimbraw għax dik daqxej qawwi jew dak qawwi, tajjeb, ikun hemm ħafna min illi għalikom edha sew, ejja noqdu kwieti, tajjeb il għaliex ma tafx għandha dik il-persuna, ma tafx għandi jien, ma nafx għandek inti. Ġifieri noqogħdu attenti ħafna minn dil-biċċa żgħira laħam li għandna u ġew. Għax daqskemm tajba,
tista' toqtol. Jien hekk ngħid, kelma tista' toqtlok u tbaxxik. Hekk. Jiġri noqogħdu ħafna attenti u ma nittimbrawx u ma niġġudikawx. Ajjeb, kulħadd għandu l-istorja ta' ħajtu. Jien nappella waħda, l-iktar ħaġa sempliċi tista' tagħmel li dak li jkun liġi għall-għajnuna tiegħek tisimgħu. Eżatt. Anka jekk ma tiftaħx ħalqek, li tgħidlu nifmek, li tgħidlu qed nisma', dik diġà tajtu l-opportunità Eżatt. illi dak l-uġieħ jarmi nofsu. Ok, xi ħaġa li inti Mattejos tagħmel tajjeb u bqamilha. Grazzi. Grazzi. Qed jgħidulna biex nifqu hawnhekk, jekk għallejt niltaqgħu jekk fil-ġimgħat li ġejjin. Jiena ngħidilkom se nifqu hawnhekk. Grazzi ħafna li kontu magħna, grazzi dawk kollha li pparteċipaw permezz tat-telefon. Nawguralkom il-weekend tajjeb, Happy Father's Day lil kulħadd tajjeb.